Jum l-Ewropa għandu jkun opportunità sabiex niftakru f'dak li ħolmu bih ta' qabilna, il-paċi u l-għaqda fl-Ewropa. Għal dan il-Prim Ministru Robert Abela f'Jum l-Ewropa li jiġi iċċelebrat kull sena fid-9 ta' Mejju. F'dan il-jum titfakkar id-dikjerazzjoni li jagħmel fl-1950 l-eks Ministru għall-Affarijiet Barranin Franċiż Robert Schuman sabiex ikun hemm l-għaqda u l-paċi fl-Ewropa wara żewġ gwerer dinjija. Fuq dik id-dikjerazzjoni bdiet tinbena dik li llum hija l-Unjoni Ewropea. Fit-tweet li tella, il-Prim Ministru qal li l-ħolma ta' dawk li ġew qabilna llum tinsab medda b'dak li qiegħed jiġri fl-Ukrajna. Saħaq li l-Ewropa għandha tibqa' maquda sabiex iġġib mill-ġdid il-paċi fl-Ukrajna. Il-Prim Ministru rrimarka li s-saħħa tal-Ewropa hija l-ħidma flimkien u s-solidarjetà. Intant Malta fakret Jum l-Ewropa permezz ta' attività quddiem il-Parlament il-Belt. Europe Direct Malta u l-Aġenzija Servizzi Ewropej f'Malta għamlu attività li fiha uraw lil pubbliku kif l-Unjoni Ewropea taffettwa lil Maltin u l-Awċin. F'din l-attività intqal li fl-Unjoni Ewropea hemm sens ta' paċi u għaqda u li dan irid jibqa' jitħares għall-futur. Dan irid isir anke permezz tal-konferenza dwar il-futur tal-Ewropa li ġiet fit-tmiema fid-jum ta' tnejn u li minnha ħarġu kważi 50 proposta konkreta. Preżenti għal din l-attività kien hemm is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Fondi Ewropej, Chris Bonnet. Huwa qal li l-Unjoni Ewropea għandha żewġ sfidi importanti, dik li turi solidarjetà ma' stati żgħar bħal Malta u li fil-qalba tad-deċiżjonijiet ikun hemm in-nies. Issemma wkoll kif il-pakkett ta' fondi Ewropej li nġib mill-Prim Ministru Malti se jintużaw għal diversi oqsma fosthom l-edukazzjoni u s-saħħa. Għalhekk naħseb iktar minn qatt qabelu proprju fis-sfond. Issa li ħirġin mill-pandemija tal-COVID-19 u għandna sfortunatament l-invażjoni fl-Ukrajna, illi bħala blok ta' pajjiżi nibqgħu naħdmu flimkien biex ikonna Ewropa li tkompli għaddejja fil-paċi, fis-solidarjetà u fil-progress tagħha u taċ-ċittadini kollha tagħha.